Il-kellim tal-Partit Nazjonalista dwar it-trasport sabita f'diffikultà meta kienet mistidna fuq ix-xandir nazzjonali biex tiddiskuti traffiku. It-tluba ċerti dettalji mill-preżentatur Renu Buġejja, Portelli ma kienitx taf x'se għalek minn minflok propozittiva spiċċat negattiva l-ħin kollu tat takkal l-Gvern. Saħan se l li spiċċat ma trix titkellem fuq dawk li suppost huma proposti tal-Partit Nazzjonalista. Jekk il-gvernijat sussidju li dawn il-ġenituri ma jħodux it-tfal tagħhom ma jibgħatuhomx. L-estitit paralizzawum tal-li għaslu bi taħħum. Mela, jina xħat fil-bidu. Fil-bidu għat li n-tiritu kollok pian holistiku u koll bil implementation mijaw. Għawnek għan. Għan n-tiritu fuq dal gvern Għawnek Għan fuq il proposta Għan fuq il-budget li jkattu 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 sabed diffikultat wieġeb ukoll dwar ir-rekord tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Il-pjan li kellu jsir ħames sarja u sar jew ma sarx. Ajjiena nista' ngħidlek illum xemm. Il-preżentaturi kollu jitlob xi forma ta' spiegazzjoni, portelli pruva t taħrab. ta' Strategija nazzjonali dwar li maniġjar ta' traffiku dan it-tnejt t perjodu pjuttost meta kidem l-Amministrazjoni Nazzjonalista. Dak il-pjan sar